oġobkom issegwu dan ir-raba podcast illum miegħi għandna lil Massimo Grioli, Mass grazzi tal-li aċċettajt l-istadina llum. Forsi nibdew billi tintroduċi ftit lilek innifsek u xi fissru l-Juventus għalik forsi dak li wasal komplu tal bażikament. Nibda billi nirringrazzja lilek tal-istadina għand il-podcast, Alejandro. Li anki insegwi mhux ħażin meta għamilt podcast ma' persuni oħrajn. U għalija kull stedina li għandha li tirrigwarda l-Juventus dejjem tattirani. Juventus hija passjoni kbira mill-età ta' 3 snin. Nista' ngħid. Bdejt insegwija fil-1974. Kien hemm tim vera tajjeb dak iż-żmien bbażat fuq bażi Taljana. Bdejt naffezzjona ruħi għal plejer partikolari, Roberto Bettega, li nara jidentifika l-Juventinità. U il-passjoni komplet tikber u bdejt naqra iktar, nsegwi iktar it-tim tiegħi, ovvjament kull meta ħadd insofru fit-telf, nifirħu bir-reb li kienu ħafna iktar mit-telfit li ħadna. So, kontent li għad preżenti hawnhekk biex ilek nisegwu ġifieri, ilek sew, rajt kemm il-highs kif jgħidu kemm il-lows. So, mintu sirt nafek Mass, realizzajt li tħobb issegwi ħafna qed li ilek mis-74 issegwi. Fil-90s, mid-90s inbidlet u l-Ewropa ġiet iċ-Champions League. Sewa. U kemm li nafek kemm realizzajt li tħobb ħafna segwija Champions League, anke meta tiġi l-klabba hawnhekk. Normalment tkun biex issegwi Champions League inti hawnhekk. Għalix timħawa li din it-tazza, fis-sensa fejn esperjenza mod differenti mill-lob ieħor. Il-Champions League hija tazza lina l-Juventini li forsi tant kemm aħna aċċanin għaliha li forsi ittik dik iktar stimolu biex tissegwiha bil-fors. Plus li l-opponents iktar challenging u qed tilab ma' opponents ta' prestigju. U ittik iktar adrenalina forsi tara t-tim favoriti għat jerba kontra xi Chelsea, kontra xi Real Madrid, xi Barcellona. Ġifieri naħseb anki minn dak il-fatt. Ukoll nista' ngħid li forsi affezzjonat għaċ-Champions League għax il-ferħa li kont preżenti meta rebħu l-aħħar l-Olimpico, forsi qed dik naqra iktar affezzjoni li dak il-bar tiftakar. Biss però anki segwejt finali live fejn tlifnihom ma' Dortmund ma' Real Madrid snin ta' wara, ġifieri ukoll ħadd sofferenzi wkoll anki live finali ta' Champions League. Naħseb minn hemm ġejja. Jum f'dawn l-aħħar snin sfortunatament iddellu dejna mhux ħażin. Lajna wara fil-round of 16, fil-round of 16. Kif ħassejtek, kif tħossok daw din is-sitwazzjoni fejn il-Juventus ma tistax tavvanza minn dak il-level? Diżappuntanti Alejandro, anki meta taħseb ukoll però li orrejt dawn l-aħħar 3 staġuni kienu deludenti għax lajna ma' opponents mhux daqshekk votati fil-round of 16. Imma kien hemm iż-żewġ diżappunti fejn morna viċin darbtejn ta' tripletta li għalina tfisser ħafna jekk nerbħuha anke għar-rivalità li għandna mal-Inter. Naħseb li isa m'għandniex dik il-xorti fiha ma nafx kif issejħilha, però naħseb mhux biss xorti irid ikun għandna ftit iktar spensjeratezza. Meta tilab logħba ta' Champions League
li xi drabi naħseb aħna il-kultura Taljana wis iġġalhom jew jibżaw u kwart jerpu logħba u jirtiraw lura. Sigur mhux il-mentalità għalhekk dik li hija l-mentalità Taljana? Isek Champions League meta tara timijiet għandek raġun. Meta tara timijiet bħal Liverpool joħorġulek biex jirpuha. Hekk, jattakkaw at all times. Nixtieq nara dik il-ħaġa mill-Juve li fl-era tal-Lippi kont nara. Nixtieq nerġa' nara. Is-stil dilhom differenti bażikament, għax inti toħroġ oħla, toħroġ rebħa, toħroġ biex tiskurja, mentri mhux illum mhux qed naraw dik il-mentalità vera. Sewwa, l-ewwel semmejtlek ftit il-klabb, mhux qabad mistoqsija żgħira hawnhekk. Inti ġieli ġej fil-klabb, l-atmosfera taf kif inhi, il-kumitat tafu wkoll. Kif tiddeskrivi bħala servizz il-klabb u bħala post u bħala nies li jmexxuh u hekk u president? Il-Juventus Club Vero Amore jiena l-ewwel acquaintance miegħu kien mal-klabb tal-Belt fejn sirt membru fil-1983. Ġifieri dejjem kellu ċertu sinifikat dal-klabb għalija anki bħala affezzjoni lejn il-klabb. F'dawn l-aħħar snin rajt li rġajt sirt membru għax kelli għata waqt periodu ta' studji u hekk bħala membership u hekk, imma nista' ngħid li dan l-aħħar 5 snin kont iktar parteċipi u niġi iktar il-klabb u hekk u rajt bidla radikali. U grazzi anke għall-President li għandna Joe li nara ħabrik ħafna u he likes things getting done. U anki il-komitat naraħ anki meta ġejt bżonn li nixtri biljetti għal biex emmuna Juventus Live din tajjeb nista' ngħid jiġifieri b'mod partikolari darba mort xi sentejn ilu narahom mal-Valencia u tlabt biljett tajjeb u edejt vera tajjeb, ġifieri u apprezzajt ħafna. B'mod partikolari naf anki il-William Mikallef żmien twil, pereżempju. Ma nafx il-kulħadd personali, ovvjament, imma lilek sirt nafek u kollaborajna tajjeb ukoll. U anki l-atmosfera kif iddiskrivejt inti waqt il-logħbi tkun sabiħa ġifieri u l-ambjent akkoljenti ħafna. Ma nafx xi ngħid ħlef tifhim fuq dak l-abbi ġifieri, kumitat President kollox. Grazzi tal-kummenti. Fil-ħin li fi-żmien ikun ippubblikat dan il-podcast inkunu ħabbarna żgur uffiċjalment mid-dera nkunu ħabbarna lil Paul Pogba u Angel Di Maria u jaf ikun hemm ovvjament iktar avvanzi fejn jidħlu merkato. X'taħseb li ħajibqa' rtokki wara li jiġu dawn il-plejers? Ma semmejx plejers oħra għal forsi semmi li inti, ma ġifieri barra Pogba u Di Maria. X'irtokki taħseb li ħajkun hemm fadal fl-iskwadra? Wieħed irid jara kif se tiżvolġi s-sitwazzjoni direkt li wara x-xogħol li jitlaq, sfortunatament. Ġifieri hemmhekk se jkollna żgur nagħmlu n-nest ta' kwalità fid-difiża jekk mhux tnejn. Jiena x-xogħol tiegħi kieku hija Bremer tat-Torino li rajtu plejer validissimu anki fil-mod kif waqqaf id-derbi l-Vlahovic, ġifieri. Tisma' ħafna din, u jiena barra kemm inta biċċa barra dik il-logħba ma tantx insegwiha nkun onest, ġifieri ma nafx xi se tgħidilna fuqu. Segwejtu xi ftit logħbiet. Naraħ difensur ta' grinta, sens tattiku nista' ngħid ġifieri his positioning is very, very good.
jiena qed jissemma Koulibaly, I. però għall-età nara investiment iktar jagħmel sens Bremer, biss ovvjament hemm id-diffikultajiet minħabba rivalitajiet ma' żewġ każi biex taqbisa biex players. Koulibaly huwa aktar lest, vera, huwa aktar esperjenzat, Europa Lab, kemm Champions League u kemm Europa League. Taħseb tagħmel differenza li kieku kollok tażel bejn wieħed u ieħor. Għandu tkun. Fil-moment preżenti xorta l-Bremer nippreferi. Ħabba l-età, ħabba l-fatt li anki player li jixtieq jafferma ruħu anki minn dikjarazzjonijiet li rajt jixtieq jilgħab il-Champions League u kollox. Nara player li jixtieq jirnexxi. U għandna bżonn dak it-tip ta' players li għandhom dik it-tip ta' personalità għaċ grinta u hekk. Ma nkun kuntent jekk jiġi Koulibaly ukoll, jekk ma jiġix Bremer, ġifieri benvent għax għandna bżonn speċjalment jekk jitlaq direkt. Għandna bżonn ukoll bżonn kbir ta' right backs ta' full backs ta' spinta, issa forsi kważi akkwistajna l-kampjonat fuq ix-xelluk. Qed nittama li nexxina nsibu addition anki bħala right back, qed jissemma Molina. Ma tantx segwejtu onestament Molina, però qed issemmi right back, l-lum right, ma nafx kemm vera ovvjament hija xnija li ħasimlek player hawnhekk. Qed ninnegozjaw għal Zaniolo, eżempju. U hemm xnija l-lum right xnija jien li il-Juventus lesti joffru l-Quadrado. Fejn dan l-aħħar rajnieh jilgħab fullback right back ukoll ġifieri. Iktar jiġi affermat il-punt tiegħek li għandna bżonn right back ġifieri ġdid. Kif nikkonferma li rajt inti Alejandro li jissemma Quadrado fit-partit jidher li l-bieraħ rajt xi ħaġa. Zaniolo player li kapaċi jagħmellek id-differenza, player tekniku, għandu speed, għandu saħħa fil-ġirja, ġifieri ma ninkoraġġix l-akkwisti hawn ġifieri. Quadrado kif qed issemmi Alejandro, naħseb avolja player li tagħna ħafna, ma nkunx daqshekk skuntent jekk jiġi involut fit-partit tiegħu, mhux qed ngħidha għax nixtieq neħles mill-plejer. Juan Quadrado ta' ħafna l-Juventus ġifieri. Però ġifieri ma naraħħiex tipo skandalużu minħabba tad-diriġenza li jaħsbu f'partit ta' dak it-tip ġifieri. U palmena ġifieri probabli nkunu konfermajna il-Pogba meta qed jidher dan il-podcast. Zaniolo peress li qed viċin jaf ikun konfermat ukoll jew kellha viċin li jiġi konfermat. U rak qegħdin nitkellmu fuq żewġ midfielders kompletament differenti milli rajna dawn l-aħħar 3 snin mal-Juventus, ġifieri qegħdin ngħidu għandek il-Rabiot, il-Artur, huma kompletament differenti minn Zaniolo u Pogba. Taħseb li dik ġejja minn naħa ta' Allegri li talab dawk il-players jew forsi d-diriġenza qed taraf li hemmhekk kien hemm toqma enormi minn mindu telaq l-istess Pogba u Vidal. Milli naqra Alejandro fuq artiklu hekk jidher li hemm sintonija bejn Allegri u d-diriġenza u ma nissorprendix ruħi li hemm common idea li jiġi mmeljorat id-Dipartiment tal-Midfield fejn kif qed issemmi inti kien hemm bżonn ta' touch-ups importantissimi f'dak is-setturi. Bla dubju ġifieri Pogba jista' jerġa' jagħtik l-option ta' xut minn barra l-kaxxa li taf tkun soluzzjoni f'logħba magħluqa. Ukoll Zaniolo kif qed ngħidu għandu il-progression, l-acceleration, jaf jaqbas il-plejer fil-ġirja, ġifieri jivveloċizza iktar l-azzjoni u qed bid-difetti li rajt fil-logħb ta' dan l-istaġun.
il-lack of speed u rhythm ġifieri li jista' ħaġa li jista' jkontribwixxi l-midfield jekk ikun ta' ċertu stoffa. Meta naraw pereżempju teams bħal Real Madrid jilbu Champions League bil-kwalità tal-midfield. Kreatività. Naqbel. Mela, tkellimna fuq minn ġej u minn konfermat, semmejna l-Derek li kapaċi jitlaq, ovvjament mhux volontà tal-Juventus, da jrid jitlaqu, però fl-opinjoni tiegħek issa, il-Juventus il-min għandhom iħallu jitlaq, fis-sens min għandu jitlaq fl-opinjoni tiegħek? Primarjament Ramsey. Mhux il-plejer kien joġobni ħafna għax kienu għed minn dak it-tip ta' players li jiġri b'mod intelligenti mingħajr ballun. Biss id-dikjarazzjonijiet li rajna f'artikli ġifieri min-naħa tiegħu ma tista' u ovvjament l-indisponibilitajiet bl-inġejs jagħmlu taħseb li investiment b'salarju ta' 7 miljuni fis-sena huma naqra ibsin għall-finanzi tal-klabb fejn jistgħu jiġu investiti fi players b'iktar qaċċ u aptit li jikkontribwixxu aħjar. Għandi sfortunatament ikolli nsemmi l-Alexandro Play li kien joġobni ħafna fil-passat. L-ewwel sentejn għamil tajjeb Alexandro fil-opinjoni tiegħek. Ma nafx ġara għalu minn Cardiff law. Eżatt, proset. Dawk huma ġiex pedini li kieku żgur nipprova nsibilhom il-vijadu xik ta' għamil, għax anki Alessandro reported li għandu salarju daqsa, ġifiri. Mill-midfield għandu jitlaq. Midfield kelli dilemma naqra waqt istaġun, ħankun onest, Rabiot kien wieħed minn dawk li xtaqtu jitlaq. Isra, jinkun bil-kontra, Però on the other hand, għandi dilemma bħalissa jekk għandek tagħtiha further chance, anke indinajt li qed jisemgħu midfielders ta' ċertu kwalità li forsi anki jollu l-livell tiegħu. Dan ma ninsewx li huwa plejer li jilgħab man-nazzjonali tiegħu u la jintasel man-nazzjonali tiegħu u anki mal-ewwel 11 ta' Franza ma nimmaġinax li huwa il-plejer li forsi ma ngħidniex jesprimi ruħu bil-livell għoli. Reċentament fil-Nations League, eżatt wara li spiċċa League skorja ma' Franza, u għamel ġilja u għamel battajja. Ġifieri lejna Rabiot, s-sena l-oħra, mhix fis-sens li s-sena Allegri, ma' Pirlo ma kienx ġobni xejn. Però dis-sena għamel 4-5 lobiet, jisu reġaġi f'postu. Ma skurjax, ma skurjax kemm kien jiskurja mal PSG għall-argument u ma' Franza, però tista' jkun bat il-pożizzjonijiet jilagħbu l-coach, ma nafx biex mien. Naħseb. To be honest, ma tantx insegwi ma' nazzjonal Franċiża jien jiġifieri, però milli tisma' u kif qed tikkonferma inti il-gowl fin-Nations League rajtu titbella tgħid dan l-istess Fabio. Mela, inkomplu fuq il-tema ta' players li telqu jew ħajtilqu. Ma jidhirlix, jew kollha jista' jkun kont kellimna vera ftit fil-bidu tal-istaġun. Fuq Ronaldo, kif ħatta, kif esperjenzajta u x'taħseb li kien l-effett ta' Ronaldo fuq dis-sena? Ronaldo, rajt artiklu reċenti Alejandro li laqatni jidher li klima li va bene jien. Ħareġ xi ħaġa li ħsibta u nitkellem ħafna ma'
Juventin niddiskutija ħafna l-ħaġa u dejjem naslu għal tipo ta' konsensus li Ronaldo l-investiment tiegħu sfortunatament konna vera l-laki ħabba l-periodu Covid fej naqas l-introjtu minn merchandising li klab laqat li kulħadd fid-dinja, però dak l-investiment fej l-akkwista Ronaldo irrikjeda salarju għoli li ħolo anki imqas, fetaħ l-imqas anki fil-wage scale tal-players tal-Juve ġifieri. U rajt ukoll ħanajt hekk ġifieri mill-lat finanzjarju tkellimna. Kien akkwist kostus għal-klabb li sfortunatament ma wassalx għal dak li forsi xtaqna li jiġri, li tina dik il-kwalkosa mpju fil-Champions League. Issa, pero plejer waħdu għensa xirbaħ u kien jikkontribwixxi anki u jagħti ċertu problemi li kien tattiċi fit-tim, tekniċi fit-tim, kien jiskurja, però rajt dikjarazzjoni ta' ex-player naħseb tal-United jidher li ex-Gallagher. U għal dil-preċiża sentenza, u ma nistax ma naqbilx magħha fuq Ronaldo, forsi ħansib minn ma jaqbilx miegħi, naħseb ħafna mhijiex kritika leh, però sfortunatament u jiskurja. Però it-tim madwaru jiġiela bħażin. U meta rajt is-sentenza qatt naħseb naqra u jisa ingħaqdet mal-mod kif ġieli ħsebt jiena. It-tim madwar Ronaldo jilgħab ċertu mod li iġibu biex jasal jiskurja ħafna goals għat-timu u jikkontribwixxi biex nirpullu bidu. Biss sfortunatament b'dawn l-aħħar 3 snin innotajt li ċertu teamwork naqas. Waħda mill-affarijiet li kienu jirrabjawni fuq Ronaldo kien dik l-ostinazzjoni li għati free kick fuq free kick anki waqt logħba. Fejn kienu kun hemm speċjalisti bħal Pjanic, Dybala. Kien hu preċedenza. U jrid jiena ma ngħidx li m'għandux jagħti free kicks. Għandu jipprovaw jieħed, imma huwa tagħti attempt jaħbad lek mal-barriera, it-tieni attempt jaħbad lek mal-barriera. It-tieni free kick prova anke f'vinta soluzzjoni u ċedi attempt wieħed li sibet, anke to create teamwork. Ġifieri. Sewwa. Nabżu fuq plejer ieħor li d-darba talaq reċentement issa. Naf li kont ħafna Dybala inti. X'emozzjoni ħassejt mas meta beda jidher biċċar li da ma kien ġarmana? Dybala weġa tremenda hija. Nikkonferma li tafni sew li vera ħabbejt il-Dybala fit-traskors tiegħu mal-Juventus ġifieri. Plejer li vera kien jogħġobni anke l-mod kif jilgħab jiskorja xuttijiet mid-dawra bil-free kicks. Għal-bidu li bdiet isa tevolvi s-sitwazzjoni, ħankun onest, kont ħadd is-sajt tiegħu rader milli ħadd is-sajt tad-diriġenza. Bis-sumbat, fl-imma żmien qed ngħidu meta qed nitkellmu jannar f'dak dik il-famuża Juve u din fejn ħares bl-ikraħ lejn l-istens. Hemmhekk dak iż-żmien, to be honest, kont ħadd is-sajt tal-plejer. U kont qisni date night imma għalfejn dejjem il-plejers kruċjali nispiċċaw nitilfuhom wara anki
Del Piero, per eżempju, li kien ukoll li kont ħafna bħalli ħafna Juventin, immaġina. Però mbagħad tibda taqra artiklu fuq artiklu u tibda tara ċertu sfumaturi, anki dan l-aħħar ħarġet verità li tipo id-diriġenza seta tskopriet li l-aġent ta' Dybala ma jitkellem minn wara darhom mad-diriġenti interisti. Tibda tgħid dal-plejer seta għamel naqqas żbalji kruċjali f'dawn l-aħħar snin. Per eżempju, ma nistax ma nsemmix li afda l-viċendi tiegħu f'idejn aġent vera kompetenti li ma waslu assolutament għall-ebda triq. U qed naraw li anki kważi l-internet jiskartaw. Ħareġ ma' rota għal inkompluti, għal sammat naraw. Dan waslu biex iwebbes rasu mad-diriġenti Juventini fuq dak li jakkwista bħala terms tal-kontratt li illum il-ġurnata kważi dik il-bikja forsi famuża seta tfisser kemm għamilt żbalji waqt daw il-żbalji li għamel. Sewa, ħanħossuh taħseb jew hekk jiġu dawn il-players qegħdin insemmu jagħmlu tajjeb. Ma jekk jintra mal-midfield tajjeb, nemmen li jistgħu jilagħbu ma' Dybala. Dybala, to be honest, anki bħala post fil-ground, plejer atipiku biex jissibru pożizzjoni, ġifieri kważi se jkunu ħelsu minn problema tattika. Fil-fatt arriva bene f'jannar dik li qal li meta jew mhux jana ma nafx wara ġivloħovic kien qal ġivloħovic bidel il-proġett tattiku, tekniku. Ġifieri skont kif tisma' u anke kif jilgħab għall-lebri fil-ground u jrid jilgħab 4-3-3 tibqa' fejn daħlu. Eżatt. Ġieli qed jisma' mal-linja fuq il-lemin. Mhuwiex winger, nafu biċċek li mhux jispiċċa jagħmel ix-xogħol u Dybala xorta ovvjament jispiċċa free roll. Mill-aħħar naħseb kienet l-istituzzjonijiet maġuna minn ħafna fatturi, l-opinjoni tiegħi. L-għalkemm ma staqtux jitlaq, fl-aħħar mill-aħħar naħseb meta ħaġa kollox daqqa il-sens komun kien jgħidlek moħħok jgħidlek iva, qalbek tgħidlek le. Eżatt. Jiena hekk kont nara. Mela, nitkellmu daqsxejn issa fuq il-saġun kemm għadda li għadu spiċċa ġifieri. Naf li ovvjament ħanibdew dawk il-saġun li jmiss imma naħseb tajjeb nagħmlu lenti żgħira qasira fuq il-saġun li għadda. Fl-opinjoni tiegħek, x'kienet il-problema prinċipali li żammitna milli nirbħu imqartazza waħda aħna xi sena konsekuttiva? Diversi fatturi għalli għandu, naħseb u r-riżultat ukoll ta' degradazzjoni ta' pjanar ta' diriġenza għara. Fil-trasferiment qed mix ta' ħafna affarijiet, ta' ħafna komponenti. Żbalja l-coach, il-players jisom ma kienux id-drive, motivazzjoni li wieħed jistenna bħala supporter tal-Juventus ġifieri. Hemm ħafna dak, biss anke nixtieq nirrimarka mhux biex inwaħħal biss fil-coach, però il-fajn qed issemmi li ma rnexxinniex nirpotazza. Konna vera viċin li għalmenu niċċentraw l-Koppa Italja. Eżatt, morna minn taħt waqt il-logħba rnexxinna nirmuntawa, kienet fadal nofsija. Għax ma tafassat il-red goal wieħed jistaqsi, irtirajna lura. Waqt il-logħba kont qed inkellem ħabib tiegħi u ma ninsiex x'qalli eżatt mat-tieni gol ta' Vlahovic. Għalli issa tara kif ħajfottija il-coach. Għad naħseb
fil-snin kollu li għamel Allegri Mara, waħda mill-ikbar oxxenitajiet għalijajn li għamel ma l-Inter ovvjament li permettet inti għax finali kontra l-ikbar rival tiegħek għal tazza. At that point l-unika tazza li jgħek għalek tama terba tindefa lura jena li hija u rridna hija summary perfetta versus li kummenta ma nafx biex mi hija summary perfetta ta' kif jaħsibha Allegri. Ma nafx biex. Naqbel. Nixtieq narak għax jiena m'iniex kontra l-personaġġ Allegri, anzi nixtieq u jkun li wasalna l-Champions League, biss nixtieq naqra iktar koraġġ li attakka. X'kien hemm iktar fatturi li kien hemm iktar fatturi għax x'taħseb li huma l-għamel? Ħaġa ta' li mhux ta' jintraskola l-injuries kruċjali ta' Chiesa, McKennie wkoll, l-unika midfielder li jaf jiġri l bla ballu u fattur mhux ta' jintraskola jiskurja. Ma tantx kellna goals mill-midfielders fortunatament, ġifieri McKennie kienet jikkontribwixxi għal dak l-ammont żgħir li kienet titina ta' goals il-midfield. Ġifieri kien staġun sfortunatament li ma wassalniex biex nil-potazza, ġifieri, però forsi minn kull sitwazzjoni ta' diffikultà forsi inħoloq forsi u qed jispera inħoloq bażi għat-tieni sena tal-Allegri tagħmlu lezzjonijiet. U anki bl-akkwisti li qed jissemmu jaggredja l-performances ta' timu. Namlu parentesi żgħira mas fuq id-diriġenza. Inti semmejt li għadda għadu kemm spiċċa ġifieri kien bla tazzax kien hemm fatturi differenti u ovvjament waħda minnhom kien id-diriġenza. Nixtieq nistaqsik, inti qbilt ma' tneħħija ta' Paratici minn direttur tekniku l-installazzjoni mbagħad flok ta' Grubini u Arriva Bene u għaliex? Iva jew li għaliex? Għamilt ftit ħsieb fuq din-domanda u nista' ngħid Alejandro li Paratici sfortunatament ġabuh f'sitwazzjoni li jilbes żarbu ma jiġix. Fil-ma sens. Nara iktar dirigent li kapaċi jaħdem behind the curtain, kif kien, brillanti bħala head scout, stadajt, jiskopri t-talenti u hekk. Meta ħaf post marot tabdejt nara ċertu problemi nħollu. Dana mhux kulħadd ikun naħseb lest biex jieħu pożizzjoni ogħla fid-diriġenza. Naħseb il-problema ta' Paratici kienet propju dik. Naħseb kieku baqa' jaħdem wara l-kwinti kien ikun ħafna iktar effettiv għalija kif nafu jien jafu ħafna eventini skopra ħafna talenti u fostu Vidal, per eżempju, u tiġini player li skopra talenti għaw Paratici ġifieri. Mill-għax ieħor kull it's healthy li tipo jinbidlu l-personaġġi fid-diriġenza at some point wara perjodu twil ta' li kellna disa weeks konsekuttivi minn buħin jista' jkun hemm staġnar ta' ideat at some point, staġnar ta' motivazzjonijiet, ġifieri hija fiżjoloġika ġifieri l-ħaġa. U naħseb li kellu bini qed jagħmel biċċa xogħol tajba, qed naraw il-frott innexxielu Eġittu signings pratikament b'xejn, ġifieri nistgħu ngħidu li xi ħaġa pożittiva u ġifieri u jekk innexxielu jiċċentra l-akkwista Zaniolo iktar u iktar, plus li jimla ċertu toqob li tekniku li għad fadlilna, jekk jinnexxielu isib dawn l-innesti tkun kampanja ta' trasferimenti vera pożittiva, ġifieri. Arriva Bene, għal-bidu
Kont, per insegwu il-Ferrari u koll, kont ħatna meta smajt li għarrifa bħra ħajkun parti mid-diġerenza għal-Williams. Pero naħseb li qed jagħmel biċċa xogħol tajba mill-lat ta' jgħid l-affarijiet kif verament huma. ċaru tont. Jina fl-opinjoni tiegħi kif qed nara l-affarijiet jien, jisu u qed jitkellem orrajt, u qed jidher. Però behind the scenes qed jagħmel ħafna xogħol ukoll, milli qed nifhem milli isu qed jixbed l-ispak, mhux jixbed l-ispak kollha, ma naħseb l-influenza tiegħu qed tinħass jiena. Naqbel. Ovvjament naqbel miegħek meta tgħid li jagħmlu akkwisti tajbin minn Vlahovic ġie f'Jannar u issa niddiera ħajkun merkato tajjeb ħafna. Qed tissemmi punt tajjeb wara jagħmlu ġifieri il-rikostruzzjoni bdiet f'Jannar. L-akkusti ta' Zakarija. Ġarajna dawk qabel ma rajna l-akkusti ta' De Maria u Pogba. Jiena ċeresa fuq il-kejka li jkun jekk il-tim Cherubini u jarrifa bene jnexxielu jneħħi ċertu minn players li għandhom dik il-paga għolja. Naddu għal sezzjoni xejta differenti issa. Għal segwu il-podcast jaf li introduċejna sezzjoni Iva jew le, għamlek 5 mistoqsijiet osra, feġibni biss għadbidu Iva jew le, mbagħad naqdu xi punti li interessanti tkun semmejt. Mela l-ewwel waħda. Mela nafu sissa ovvjament li ġew hekk. Fl-opinjoni tiegħek. Għandna tim biex niġġieldu għalik? Għandna tim biex naslu fit-tur fl-Ewropa u xejn ngħidlek se nirkuha jew finali. Imma almenu naqbżu il-round of 16 u naslu bħal semifinali, kwarta tal-finali. Għandna tim? Ħajkonna tim? Speċjalment dak l-istadimajja. Taqbel ma' l-friendlies internazzjonali fil-pre-season? Ma tantx. Le, li Dybala mal-Inter. Għalli li jisaqt tidher daqsxejn kompletament Dybala. Kieku Mario, kieku jmur ma jintax għal possibilità, sakemm ovvjament sakemm qegħdin niffilmjaw ikun ma' mħadd ieħor. Tradiment ikun. Nidħlu mal-ewwel erbu però mingħajr tazza. L-istaġun ikun fallimentari għalik. Mela, naqbdu mat-tieni waħda qed li aħna dejjem biex naslu fit-tul fl-Ewropa, qed li iva. U semmejt il-De Maria, però taħseb il-De Maria biss u mbagħad ħajkun is-soluzzjoni? Le, ma tix tkun limiti għalih biss, però jaf ikun il-plejer li jolli l-livell fl-Ewropa u qed jispera. Nafu li huwa wieħed mill-ikbar assistment fil-kompetizzjoni u qed jispera jew joħlom li jista' jirrepeti l-istess affarijiet li jagħmel speċjalment Marvel ngħidu mhux indaqshekk f'dimensjoni kbira mal-PSG ngħidu forsi jagħmel nofs li jagħmel mar-Real Madrid ukoll biżżejjed. So, always. U saqsik fuq l-ewwel waħda li ħajkun għati biex niġġieldu għalik. Alright, ġejjin players ġodda, ġejjin players li huma deni ta' Juventus opinjoni tiegħi, qed nitkellmu fuq Pogba, Di Maria, Zaniolo jekk ikunu ffirmajnieh, jekk niffirmawh. Cambiaso li ovvjament rridu naraw daqsxejn xi ma' tim kbira li jien. Imma dak il-punt tiegħi qed li iva niġġieldu għalik. Però dwar players taħseb tal-Pogba. Cambiaso, Di Maria, Zaniolo, jekk jiġi, taħseb li għandhom bżonn iż-żmien. Il-fatt li jkollhom bżonn iż-żmien jidraw l-ambjent. U meta tara ovvjament il-Milan qegħdin jissaħħu, l-Inter reġgħu ħadu lil Lukaku li marna hemm ħafna magħhom. X'ġielek taħseb li x-xogħol ħan jiġġieldu għalik? Għandi fiduċja li d-darba ħanajt punt favur Allegri, l-esperienza tiegħu kif jimmanagġja players ta' dal-livell. Oli. Hemmhekk naħseb nista' forsi ngħid li jaf tiswa dik l-esperjenza
tal-legli biex jamalgamma fi żmien qasir daw it-talenti flimkien li qed jispjega ġifieri, għax ovvjament hemm ix-xogħol xi jsir biex naslu xorta biex inkunu wieħed mill-pretendenti, imma knowing Juventus ma tistax għal domanda bħal dik ma tirrispondix iva nemmen li naspiraw għalik. U l-aħħar mistoqsija żgħira qed li temmen li naslu fit-tuf fl-Ewropa. Mhux qed ngħidlek x'tixtieq fejn tixtieq tasal għax tasal ovvjament tasal finale tirbaħa. Però nkunu realistiċi. Fejn taħseb li naslu din id-darba? Naqbżu għandha 16? Iva, jien naħseb li d-darba jirna xinna għalmenu nerbu dak il-ħerdil. U jkun jiswa ħafna jekk nerbu dak il-ħerdil fej li waqqafna 3 snin diffila. U bat, who knows, kif tasal quarter final, u bat jisa tibda kompetizzjoni tibda taspira forsi għal jiena ovvjament kif qed tgħid inti tkun tixtieq li tasal finali, tkun objettiv ukoll li hija ferm diffiċli qed tilgħab m'oppożizzjoni vera b'saħħitha. Ġifieri biss però nemmen li se jkun hemm materjal. Sewa wis. Nagħlqu hawnhekk Mas. Grazzi ħafna ta' diskussjoni, ħadd ħafna nitkellem miegħek tagħmel punti interessanti ħafna. Ma nafx hekk hemm xi ħaġa li ma semmejniex fuq xiex tixtieq titkellem li iżid xi ħaġa żgħira li ma tkellimniex fuqha. Bażikament naħseb il-podcast kellha domandi vera pikkanti u kienu ta' interess, ġifieri naħseb li għadna dak kollu li kellu jingħati ġifieri f'dan l-aspett, ġifieri nothing to it, għax kien anki podcast interessanti ħafna lija u ħadgost ħafna nipparteċipaw fih. Grazzi ħafna tal-kummenti ma ovvjament issa naraw x'ħajkun qed jiġri dan l-istaġun. Grazzi lilkom tal-li segwejtu dan il-podcast, once again grazzi lilek Massimo tal-li aċċettaw l-istedina. Jiena Alejandro narawkom fil-podcast li jmissa dakinhar. Grazzi u ciao ciao.